Wara stennija ta' aktar minn satejn, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fehn baqa' qatt ma tfaċċa biex jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti fosthom dwar il-kliem illi nisser Robert Abela rigward il-kuntatti li qed ikollu mal-ġudikatura. Fehn spiċċa jaħrab mill-medja minkejja li l-assistenta personali tal-Ministru iktar kmieni konfermatilna li l-Ministru kien se joħroġ mill-bib prinċipali tal-Isptar tal-Onkoloġija wara li jintemm seminar dwar l-istrateġija ta' pajjiżna għal kura paljattiva. Din hija s-sekwenza tal-fatti kif seħħew. Għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu l-membri tal-midja kienu skortati barra mill-Isptar tal-Onkoloġija. Dak il-ħin staqsejna l-assistenta ta' Fehn jekk il-Ministru wara li jintemm is-seminar kien se joħroġ mill-bib prinċipali ta' dan l-isptar u tweġiba kienet iva. Konferma ta' dan kien il-fatt li l-karozza tal-Ministru kienet ipparkjata quddiem l-isptar Ser Anthony Mamu tistenna li l-Ministru joħroġ. Għalhekk il-kru ta' Net News stenna lill-Ministru fuq barra tal-entratura tal-isptar sakemm jintemm dan is-seminar u nagħmlulu serje ta' mistoqsijiet fosthom dwar l-aħħar kontroversja li daħal fiha il-Prim Ministru Robert Abela. Għaddew satejn u l-Ministru tas-Saħħa der jaqsam il-bridġ li mill-Isptar tal-Onkoloġija jagħti għall-Isptar Mater Dei. Ftit mumenti wara x-xufier tal-Ministru jistarti għall-karozza u jarħila li n-naħa ta' wara tal-Isptar Mater Dei biex jiġbor lill-Ministru minn post ieħor biex ovvjament jaħrab il-mistoqsijiet tagħna. Uħud mill-mistoqsijiet li Net News kellu preparati għall-Ministru tas-Saħħa Chris Fehn kienu fost oħrajn biex jagħtina aġġornament dwar kemm hawn mediċini out of stock u jekk qatt għamel bħal Prim Ministru Robert Abela u kellem lil xi maġistrat. Iżda wara satejn ta' stennija Net News baqa' mingħajr ebda tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet għax il-Ministru ħassu skomdu jikkonfrontana u ddeċida li jaħrab.